u li ilha tiġi rakkontata għal eluf ta' snin. Ġraja li jaf kulħadd. Ġraja ta' meta Alla nnifsu bat lill-ibnu stess sabiex isir bniedem bħalna minn barra l-dnub. Bilan li fl-aħħar jirbaħ tnub. Alla bat l-Anġlu Gabriel f'belt tal-Galilea. Ġoblu uġib fil-materjal. Għand ċebba marsa ma' raġel jismu Giuseppe mid-dar ta' David. Ix-xebba jismu Marja. L-Anġlu daħal għandha u għalila slim għalik mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek. L-Anġlu jwar, riqet u titnejt, qoddim. Iżda l-Anġlu għalila tibżax Marja. Għaxin sibt grazzja. Naħseb ġili ġejtu, s-sat narafkom. U l-qawwa tal-għoli tixħet id-dawl tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwilet minnek ikun qaddiż u jissejjaħ bin Alla. U kulħadd mar biex jinkiteb, kull wieħed fil-belt tiegħu. Giuseppe wkoll mar mill-Galilea, mill-belt ta' Nazaret u tal-alludija fil-belt ta' David jisimha Betlehem. Għax hu kien mid-dar ta' familja ta' David biex jinkiteb flimkien ma' martu l-arusa tiegħu li kienet ila. Meta kienu hemm Giuseppe kif kien Issa naraw darba l-għamili ta' dik. urina fejn ħalli Marja tkun tista' tistrieħ. La san zomma li. Kien lejl normali bħall-oħrajn. Ħadd qatt ma basar li l-iben Alla kien se jitwieled fostna bħala bniedem bħalna. Għalhekk kulħadd kien għaddej bir-rutina tas-soltu kif qegħdin taraw. Għassa mar milħa tagħhom bil-lejl kien hemm xi ragħja fir-raba'. Derilhom Anġlu tal-mulej u qabadhom biża' kbir. Iżda l-Anġlu qalilhom tibżewx għax araw qed inħabbrilkom fer kbir. Fer li se jkun għall-poplu kollu. Illum fil-belt ta' David twildilkom Salvatur li hu l-Messija, il-mulej. U bħala sinjal ikolkom dan. Issibu tarbija mfiskija u minn duda f'maxtura. Ir-ragħja ġew jarfu kull ma kienu tqal lilhom dwar it-tarbija. Xi orrief li kienu jistudjaw il-kwiekeb skoprew kewba ġdida fis-snowiet li magħha qatt ma kienu ltaqgħu. Min studju u tfittix ieħor li għamlu sabu li din il-kewba kienet tħabbar is-sinjal li Kristu li mwiegħed ir-re tal-Lut kellu jitwieled fid-dinja. U hemm rawh u tawh il-qima tagħhom u offrewlu r-regali li kienu ġabu magħhom mingħajr twelidhom id-deb, l-inċens u l-mirra. Opportunità biex nixtieqilkom il-miliet u s-sena tajba.